Nilqakom ġdid tal-programm Ribna, programm li jitkellem fuq kollox dwar temi kurrenti u li permezz tiegħu f'dawn ftit minuti inkomplu naddulkom informazzjoni li hija relevanti għallum il-ġurnata. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar suġġett partikolari ieħor, ħafna drabi jkun fuqhom kulħadd ukoll l-indafa pubblika. Tajb infakru li l-indafa pubblika mhijiex responsabilità tal-gvern biss, mhijiex biss id-dmir tiegħu iżda hija responsabilità tagħna lkoll tiegħi u anke tiegħek li qed issegwina. Ħanaraw x'għandu xi jgħidilna Nolan dwar dan, insegwu. Jekk veru inħobbu lil pajjiżna taf li dan mhux postu fil-kampanja. Bla skruplu jintremew saqqijiet, xi sufan, xi biċċiet tal-madum, xi friġġ, imma għaliex. Tafux li l-Kunsilli Lokali tal-lokalità tiegħek joffru servizz ta' ġbir ta' skart minn wara biebek. Mela għaliex nibqgħu naraw skart mormi bla doċċ. Kull ma trid tagħmel huwa li ċempel l-Kunsill Lokali tal-lokalità tiegħek hemm tingħata data ta' meta int għandek toħroġ l-iskart quddiem il-bieb u dan jinġabar. Sempliċi ħafna. U bla ħlas, is-servizz qiegħed hemm għalik, użah. Id-difiżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni tiġbor mal-45 tunellata ta' skart mormi illegalment kuljum. Sewwa smajt, biex impoġġu dan l-ammont f'kuntest aqbad żewġ double-decker buses kuljum mimlija skart. Matul din is-sena, il-Gvern investa 12 miljun euro f'apparat ġdid ta' tindif li jaħdem bl-elettriku biex idur fit-toroq tagħna. Bilħaq, żgur li wħud minnkom tiftakru lil Xummiemu. Qed nerġgħu naraw il-preżenza ta' Xummiemu fl-iskejjel attivitajiet soċjali fost oħrajn. Mela tinsiex, nibżgħu għal pajjiżna, ejja nżommu nadif flimkien. Tassew evidenti li kieku kulħadd jagħmel il-parti tiegħu kif spjeganna wkoll Nolan kemm tassew nistgħu nkunu qegħdin ngħixu f'pajjiż aktar nadif illi minnu nistgħu ngawdu lkoll kemm aħna. Intant grazzi ħafna talli kontu magħna għall-programm Ribna, infakkarkom jixxandar kuljum mit-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Għalissa insellmilkom.